Wara l-ġimgħa li għaddiet sar magħruf li l-Qorti tal-Appell li konfermat il-kumpens ta' 171,000 euro li l-kumpanija Allied Newspapers tat-Times trid tagħti l-eks ġurnalist tagħha Ivan Camilleri pronta kienet it-tweġiba u l-attakk mix-Shift News. Fl-aħħar jiem sar magħruf kif Ivan Camilleri li kien twaqqaf mill-impjieg mit-Times, deċiżjoni ġiet ġustifikata mill-kumpanija u wkoll kontributur anonimu ewlieni tal-istess portal tal-Establishment Nazzjonalista. It-Times sostniet li t-tkeċċija ta' Ivan Camilleri seħħet biex tiġi protetta l-integrità tal-kumpanija u jinsabu diżappuntati bid-deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell wara li qalet li l-każ intilef għal raġunijiet proċedurali. F'kontru attakk ix-Shift News irriproduċiet artiklu miktub mill-avukat Gonzi, iben l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi. Hawnhekk Gonzi żgħir jargumenta li mhux veru kienu raġunijiet proċedurali li waslu d-deċiżjoni tal-Qorti, imma l-każ intilef għax it-Times ma ġabet l-ebda evidenzja biex tissostanzja il-każ. L-artiklu ttieħed minn fuq is-sit tal-kumpanija tal-avukati Fenech & Fenech Advocates fejn jaħdem Dr. Gonzi u anke Fenech, ex-President tal-Partit Nazzjonalista. Interessanti li meta wieħed idur is-sit tad-ditta Fenech & Fenech Advocates ma tantx issib artikli fuq każi speċifiċi, imma artikli ta' natura legali fuq sviluppi fil-liġijiet. Fl-artiklu tiegħu Gonzi jgħid li l-fatti juru l-kumpanija tat-Times kisret ftehim kollettiv u ma tat l-ebda smigħ xieraq lil Ivan Camilleri. Qal ukoll li l-editur Herman Grek kellu konflitt ta' interess għax kien kemm investigatur fil-każ kif ukoll wieħed minn dawk li ddeċidew fuq tkeċċija. Dan fil-waqt li nnota kif it-Tribunal Industrijali wkoll kien qal li ma kienx ġustifikat li l-editur tat-Times argumenta li bħala ġurnalist ma kellux jikxef is-sorsi tiegħu fil-każ. La darba dan ma kienx rapportaġġ tal-gazzetta imma każ ta' dixxiplina interna skont il-ftehim kollettiv. Ta' min ifakkar l-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi kellu jaħdem miegħu bħala kap tal-komunikazzjoni lil Ivan Camilleri li jġiħu l-istess Ivan Camilleri. Issa t-tifel ta' Gonzi spiċċa jiddefendi l-aġir ta' Ivan Camilleri li skont it-Times allegatament għadda l-informazzjoni lil Jurgen Fenech, l-akkużat bħala l-moħħ wara qtil tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Wara tkeċċa mit-Times Camilleri sar kontributur anonimu fuq Shift News kif irriżulta minn deċiżjoni tal-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici fl-aħħar jiem meta waqqaf inkjesta mitluba mill-Avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi ibbażata fuq artikli tal-istess Camilleri dwar Silvio Xkembri.